int qis lil De Soldanis bħala pre-illuminista, xi trid tfisser eżattament biha? Mela, meta ngħidu l-ewwel net l-Illuminizmu, x'inhu dan? L-Illuminizmu l-ewwel net kien moviment ta' ħsieb dan għall-aħħar tas-seklu 18. Illi dawn l-Illuministi kellhom ideat żgur li ma kinux tradizzjonali u konservattivi kif kien De Soldanis. Mela dawn rridu jibdlu il-gvern, jibdlu l-liġijiet, jagħmlu forma ta' edukazzjoni ġdida dan, il-ħsieb tagħhom jiġifieri kien tant progressiv. Issa biex tajt li De Soldanis kien enlightened ma tistax, illuminista ma tistax, imma lanqas kien witta triq għal dawn il ġejjin. Mela jinnaf jekk ġabar dan il-proverbi vera li ġabarhom imma analiżi tagħhom ma għamilx. Jekk għamel il-grammatika, ma dik ma kienx xjentifika, kelli jiġi vassalli biex jagħmel il-grammata xjentifika, mela dan isek qiegħed iħejji triq għall-oħrajn. Ġabar dan, kif għadna fl-ewwel waħda, illi kien ġabbar dan. Imma mbagħad analiżi għax l-istorja tinsiex, l-istorja huma kellux idea tal-istorja kif nafu għallum. L-istorja għalih kienet jisa xi ħaġa kurjuża, kurzita biss. Li wieħed jiġifieri jkun jaf fil-fatti, imma jinterpretom qatt ma interpretom dawnu.